Turiżmu b'viżjoni, turiżmu b'direzzjoni. Din hija l-għajta li għandha tnebbaħ lil kumitat konsultattiv li se jirrevedi l-politika tat-turiżmu. Il-kumitat se jkun qiegħed jikkonsulta u jagħti pariri lill-Gvern dwar it-tibdil meħtieġ fis-settur u t-tiġdid tal-politika eżistenti, politika li tkopri snin 2012-2016. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li jrid jara viżjoni strateġika ta' fejn irridu li t-turiżmu ta' pajjiżna jasal fis-6 snin li ġejjin. Ta' fejn irid immorru bit-turiżmu, huwa turiżmu biss tan-numri, huwa turiżmu li rridu naħsbu f'ċerta niċeġ, huwa turiżmu li rridu niżviluppaw aktar il-prodott, naħsbu f'iktar kwalità, daw se jkunu affarijiet li se jiġu diskussi f'dal-Kumitat Konsultattiv. Il-Kunsill Konsultattiv jilqa' fih rappreżentanti minn diversi msieħba soċjali, fosthom il-Lukandira, l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija, l-Air Malta, il-GoZo Channel, il-Valletta Cruise Port u l-ITS. Dan sejn biex kull min hu involut f'dan is-settur jagħti l-ideat tiegħu bilan li jitkattar is-suċċess. Il-Ministru Edward Zammit Lewis fakkar fir-riżultati tajbin li kiseb pajjiżna. Dan hekk kif għal xahar wara xahar baqa' jkun reġistrat rekord ta' wasliet. Il-Ministru Zammit Lewis fakkar l-importanza tas-settur turistiku għal pajjiżna. Dan fid-dawl li jkontribwixxi għal 29% tal-prodott domestiku gross. Zammit Lewis tkellem ukoll dwar l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS, fejn qal li dan l-istitut se joffri iktar korsijiet, bilan li dawk li jixtiequ li jsegwu kors fil-qasam ikollhom firxa aktar wiesa' minn fejn jażlu.